Fil-futuħ tad-diskors tiegħu f'laqgħa politika fiċ-Ċentru Laburista tal-Marsa, il-Prim Ministru Joseph Muscat kellu kliem ta' kuraġġ. Kelma waħda għandi għalikom dal-għodu, din il-kelma hija kuraġġ. U l-kuraġġ jiġi mill-fatt illi nafu illi minn dawn l-aħħar ġimgħat li kienu diffiċli ħanoħorġu aktar b'saħħitna. Ħanoħorġu aktar b'saħħitna għax nafu li qegħdin fuq in-naħa tas-sewwa. Ftit qabel din il-laqgħa żewġ ġurnali indipendenti ippubblikaw recording oriġinali tat-telefonata bejn l-Aġent Kummissarju tal-Pulizija Ray Zammit u Paul Sheehan. Brabta ma' dak li kien żvelat, il-Prim Ministru għal darb'oħra insista li se jistenna l-inkjesta indipendenti tkun konkluża qabel jieħu d-deċiżjoni tiegħu. Deċiżjoni bbażata fuq il-verità kollha u fl-aqwa interess tal-poplu. Differenza wkoll kbira minn ta' qabilna li mhux nitfgħu l-affarijiet taħt it-tapit. Iżda illi nieħdu l-azzjonijiet li hemm bżonn la darba nkunu nafu l-affarijiet kollha u nuru lill-poplu illi nistgħu ntejbu. Iżda għall-kap tal-Oppożizzjoni l-unika interess kien dak tal-partit tiegħu u għalhekk kien lest li jimmanipola l-fatti biex jaħbi l-verità. Għalbira l-kap tal-Oppożizzjoni għalli li bl-Ingliż għalli say the truth and the whole truth. U fil-waqt li qed jagħmel dan qed jikdeb huwa stess. Hawnhekk il-Prim Ministru għamel referenza għal każ ieħor fejn il-verità inżammet mistura mill-Partit Nazzjonalista. Każ li jmur lura għal meta l-istess partit kien fil-gvern u saret inkjesta dwar il-qtil makabru ta' immigrant li kien qed jinżamm fiċ-ċentru ta' detenzjoni. Inkjesta magħluqa b'konsegwenzi mhux żgħar mistura fejn inqatlet persuna. Forsi għax kien barrani ħadd ma ppurtaħ, persuna hija persuna. Min ġarra responsabilità politika dakinhar. Allura jien ngħid aħna nieħdu d-deċiżjonijiet, naslu għal responsabilità politika, missa rridu naraw li responsabilità politika tibda tinġaru l-ewwel net minn min kien responsabbli ukoll. Fid-dawl ta' dan kollu l-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li l-Gvern se jkun qed jassigura li tinġar ir-responsabbiltà politika wara d-deċiżjoni li din l-inkjesta tibqa' mistura.